L-Iskola Primarja St. Joseph ta' Bla tal-Bajda ħejji ġurnata b'differenza għall-istudenti tagħha minflok qattaw ġurnata ġewwa fil-Parents Day. Żorna din l-iskola fejn notajna li t-tfal jipparteċipaw b'mod attiv f'esperimenti xjentifiċi u proġetti tal-IT. Rachel Grek, kap tal-istess skola, elaborat aktar dwar din il-ġurnata li offrit opportunità lill-istudenti biex jaħsbu loġikament u b'mod kritiku. Kienet inizjattiva tal-iskola illi minflok inħallu t-tfal id-dar waqt Parents Day sakemm it-teachers qegħdin ikellmu l-ġenituri, nippromovu ftit kemm IT kif ukoll science għall-tfal speċjalment għall-bniet. Ġejna sponsorjati minn Easy Peasy Coding u ġrat ukoll fil-Code Week din l-inizjattiva hija parti minn dan il-proġett li aħna bħala skola tantu għal qalbna. Magħhom ikkollaboraw is-Segretarja tal-Edukazzjoni Kattolika fih dan l-Arċidjoċesi ta' Malta biex jitfakkar il-Ġimgħa Ewropea tal-Kodifikazzjoni. Fl-ewwel klassi li żorna sibna l-istudenti jsegwu lezzjoni dwar liġijiet ta' Newton, partikolarment it-tielet waħda li tgħid li kull azzjoni hemm azzjoni apposta għandaqs. Jennifer Farrugia, għallima tal-ICT fl-istess skola, tkellmet magħna fuq dak li tħejja l-istudenti fil-klassi tagħha. Dawn qegħdin maqsumin b'żewġ gruppi. Grupp wieħed din jagħmlu l-Minecraft. Ma l-Education Edition biex jitalmu għall-iskejjel kif tista' daħlu fix-xjenza, f'suġġetti oħrajn il-maths. U grupp liħor qegħdin jagħmlu l-Microbit għadu kif kien hawn il-Code Week tal-European Code Week u qegħdin jitalmu jagħmlu l-coding u jagħmluhom fuq microchips żgħar. Bosta tfal oħra bdew ipinġu b'diversi kuluri skont dawk is-suġġeruti minn robot miexi fuq il-karta li penġew fuqha. Fl-aħħar klassi, l-istudenti bdew iħejju xena tal-attività bl-użu ta' affarijiet elettriċi bħal copper tape u LEDs. Ħaġa partikolari f'dan il-proġett huma l-istile li weħlu tfal fuq ix-xena b'talba fuqhom.